kontent idek fid nduru d-dinja karozzini jew tal-linja ferrovija li jittir xen nixbaw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja musrik barżew u ġrajja draguni minn ta' kull is ħajja waħda għal-fin-nies. U hemmhekk stajna naraw il-video tal-kanzunetta l-aktar ġdida ta' The Travelers jisimha Sempliċità. U miegħi għandi lil Chris u lil Silvano minn The Travelers. Fatt Chris huwa il-kantant, lead singer, u Silvano jdoq is-saxophone. Fil-fatt din hija xi ħaġa differenti ħafna li f'band insibu saxophone pereżempju ġvera. Fil-kuntest tagħna xtaqna nagħmlu xi ħaġa differenti mill-bqija jew mill-maġġoranza tal-bands, ġifieri xtaqna li ninkorporaw il-mużika bl-lyrics Maltin tajjeb flimkien mal-brass section u provajna dal-esperiment. Issa spjegaw li ftit intom inaqqattu fl-2013 u ġvera. Spjegaw li ftit il-membri tagħkom min huma, x'tagħmlu fil-ħajja intom? Mela, aħna qegħdin sitta fil-band. Jiena nkanta, għandna lil Silvano magħna saxophone, bat għandna Joseph on the trumpet, Clayton bass, Andrew il-kitarra u għandna l-Michael fuq drums. U l-etajiet bejwet u ieħor? L-etajiet ivarjaw bejn 27 sa xi 10 snin differenza. Kważi 10 snin. Ġifieri sa 19-20. Ġifieri dvarjaw. U x'tagħmlu fil-ħajja intom fil-verità apart il-mużika? Erba' minna naħdmu, jiena naħdem. Il-kbar jaħdmu. Il-kbar jaħdmu. U jien u Michael fuq id-drums aħna għadna nistudjaw l-università. Sewa, tajjeb, ġifieri għandkom taħlita wkoll ta' backgrounds differenti. Imma l-ħaġa li taqgħadkom hija li intom kollha minn Għawdex. Ekku. Hija raġuni għalfejn il-band jisimha The Travelers għax intom minħin kollu sejrin nemmoraw Silvan. Propjament dik kienet ir-raġuni primarjament li jażilna l-isem The Travelers għax prattikament kollha minn Għawdex u rridu noqogħdu nivvjaġġaw u ddeċidejna ninsemmu. Normali, sulli. Xi ħaġa li tassaċċewha magħkom. Fil-fatt kemm faċli jew diffiċli li tipprova tagħmel xi ħaġa fil-mużika u tkun minn Għawdex? Bħal kull ħaġa oħra Għawdex għandu l-limiti tiegħu, ġifieri anki fuq affarijiet oħra li rridu noqogħdu nitilgħu Malta għal ċertu affarijiet u nivvjaġġaw, ġifieri anki aħna pereżempju għal fini ta' xogħol. Jew l-istudju. Isu normali, ġifieri. U bħal affarijiet oħrajn anki l-qasam mużikali f'Għawdex huwa wieħed limitat anke f'Malta in ġenerali jaħseb wara fil-kontest ta' Għawdex. Ta' gżira jerġa' jżar minn Malta u ġvera. Allura, għalfejn għażiltu li l-ewwel propju din hija single li biegħed tiddebuttaw. Għalfejn għażiltu li tagħmluha bil-Malti? Bħalma diġà kien speċi ta' esperiment. Aħna nemmnu li il-lingwa Maltija għandha potenzjal qawwi, potenzjal mhux biss fil-kuntest tradizzjonali, mużika tradizzjonali li sotto nisimgħu folkloristika, però anki f'kuntest modern, f'kuntest ta' kontemporanju, kuntest pop forsi li ma tantx mdorin nisimgħu. Ġifieri U xtaqtu illi intom tkunu ftit mill-ewwel bands ukoll illi tibdew tesperimentaw anke bil-lingwa Maltija. Eżatt. Imma intom qedtu li Silvano li mhux bil-lingwa Maltija biss, jiġifieri għandkom xogħol li mhux bil-Malti. Bħal għandna covers bħalissa meta nagħmlu gigs barra ndoqqu mużika tagħna bil-Malti u anke xi covers bil-Ingliż. Prattikament ma nafux ħajġri fil-futur, però nixtiequ li naraw feedback tajjeb minn nies fuq dawn l-affarijiet u
Eventually, forsi min jaff fejn nispiċċa. Issa, għajd li ftit dwar dak il-video għaliex jiena malli rajtu, id-dar għat da mhux Malta żgur, dak is-siġar twal. Dik l-idea tal-wera hekk nixfin li ma tantx taraf x'enerġatura Maltija, speċi ta' kienet l-idea tagħkom li tagħtu idea ta' xi ħaġa li lin minn xtutna? L-idea kienet li ma nagħmluhiex daqshekk ovvja li qegħdin Kuntest Malti. li tkun iktar sottili u forsi naqra iktar dak li jkun irid jiffoka fuq ċerta dettalji biex jinduna li qegħdin nxutjaw Malta, imma il-livell Irid ikun Eżatt. xi ħaġa jiġifieri li tfakkar f'barra. Ekku, Mhux hekk? ekku. U hemm l-istorja wkoll, għid li ftit dwar l-istorja ta' dawn iż-żewġ namrati u ġifieri. Prattikament dawn iż-żewġ namrati qed jaħarbu mis-soċjetà li jekk wieħed jagħti każ il-lyrics jinduna li isa prattikament avventura li qed jippruvaw jeħilsu mix-xkiel tas-soċjetà. U din sabiħa anka fil-lirika tajt miegħek nixtieq indur id-dinja, ma jimpurtax fejn, din l-idea ta' libertà. Ekku. Sabiħa li meta inti taħseb fl-imħabba fiż-żożija, eċetera. U dik is-sens ta' kuntentizza ta' freedom mhux vera ta' libertà li tagħtik l-atmosfera tal-kanzunetta. Eżatt, l-ideja hija li palma Silvano li jisu l-iskop kien hija naħarbu mill-irbit tas-soċjetà. Allura forsi hemm xi xeni anke tat-tetu li jista' jissimbolizza b'xi mod l-irbit tas-soċjetà. Mbagħad għandna x-xeni tal-band li qed tibni id-dar tal-injam li huwa xi ħaġa materjalistiku wkoll, ġifieri għalkemm fl-aħħar mill-aħħar iridu ngħixu ġo soċjetà dak l-iskop li wasalna għalih. Però eventwalment huwa xi ħaġa materjali li might as well. Se tgħaddi. Eżatt, tgħaddi allura. Bħala prattika jekk kemm hu diffiċli li tagħmel video, x'irrikjedi li tagħmel video bħal dan? Ħafna ħin. Kemm sigħat, eżempju? Għandna provajna nagħmlu kollox ġa ġurnata shooting. Imma ovvjament tista' timmaġina l-ammont ta' xogħol li jrid isir ħabba planning, ħabba music, storyline, il-boards kollha li wieħed irid jaħseb ħafna fuq. Ġifieri il-shooting ħa ġurnata biex ngħidu l-actual ħin li jsar fix-shooting, imma Mbagħad l-editing, l-ammont ta' ix-xogħol. ix-xogħol u l-editing. Anke l-marketing għal-video jew il-ħin. Ekku, anke forsi ma semmejniex ukoll l-ammont ta' ħin li mmorru anke fuq il-post biex naraw nażlu locations, ġifieri dawk huma wkoll ħin li jridu naħduhom in consideration ukoll. Ovvjament. Anke għandek il-post-production fejn għandek l-editing, eċetera, ġifieri. Kemm hu faċli li ittasal hemmhekk intom grupp ta' żgħażagħ illi tasal fix-xena mużikali llum bil-management waħdek, ġifieri kif taraw din il-ħaġa? Mhuwiex faċli, kollox għandu l-ħin, tit il-ħin biex tiddedika Ħafna lakk ukoll naħseb. lak. Fil-verità, jien naħseb l-iktar ħaġa importanti hija id-determinazzjoni li wieħed irid ikollu fuq il-ħaġa u li jemmen fiha. Bħalma aħna nemmnu li l-mużika Maltija u l-lirika Maltija importanti, tal-lokal ħin. Naħseb li dawk it-tnejn flimkien huma ċavetta għal suċċess flimkien mal-lakk ukoll bħalma tajt. U fl-aħħar nett issa minn issa l-qudiem, nħarsu l-qudiem lejn xiex. Issa Bħala The Travelers. bħala The Travelers għandna pjanijiet fil-futur qarib. L-iktar ħaġa li qed nistennew hija li noħorġu single oħra eventwalment in the coming months. Mbagħad fl-aħħar noħorġu l-EP li jikkonsisti 5 songs diski bil-Malti. Eżatt. Naraw Okay. x'impatt ikun hemm fuq Proset, mela meta toħorġu li pijek, joġobkom erġaw informawna ħanerġa nistidinkom nisimgħu aktar Mela, kanzunetti u nurru li piju kol. Ekku. Ħalli konna ftit aktar toma ta' dak illi ta' fotofru intom. Grazzi, Grazzi grazzi immens. Chris, grazzi Thank ħafna you. Silvano. Najdulhom Silvano. Najdulhom jew ma najdulhomx. Għax ħanajdulhom. Tippermetti li Chris ħanajd. Għax jiena gburija ħafna The Travelers, ovvjament kif rajt il-video bħal jiena meta jkun hemm talent lokali dejjem nistidnu għaw ġifrija fuq telespettaturi. Imma din id-darba aktar bil-qalb għalli Silvano għal kurġin iż-żgħir tiegħi. L-iżgħar kurġin li għandi. Għaliex jiena il-papa tiegħi huwa Awċi u l-papa tiegħi u l-papa ta' Silvano huma aħwa.
U il-papa tiegħi huwa l-kbir u il-papa ta' Silvano huwa żgħir. Il-mużika edha fil-familja. Ek naħseb, avolja mill-familja kollha jiena u biss ħriġna mużikali, imma insomma llum iktar bil-qalb din it-taqsima u nawguralkom anki għall-proġetti tagħkom Silvano naf li għandek l-eżamijiet issa tal-università, jiġifieri good luck lilek ukoll. U jalla niltaqgħu iktar milli niltaqgħu għaliex tkun xi ħaġa vera peress li noqgħdu daqshekk il-bot ma tantx niltaqgħu ta' spiss. Grazzi mill-qalb.